Il-war nofsinar it-tajjeb, għax għadhom kif daqqu nofsinar, illum il-31 ta' Mejju jiena Ian Mifsud, Direttur Ġenerali Segretarju Edukazzjoni Nisranija, għakom magħna għal din l-aħħar xandira ta' reġistrazzjonijiet għad-dħul fi skel ta' Knisja għas-sena skolastika illi jmiss. Dħul illi ħaj jirrigwardja Kinder 1 bniet. Kienet it-tielet minn sensiela ta' tlieta li kellna llum biex għalaqna l-aħħar trasmissjonijiet. Kif namlu dejjem ħanibdew l-ewwel b'riflessjoni u talba u mbagħad nagħmlu spjega qasira u nibdew bil-ftit reġistrazzjonijiet li għandna. Matul dawn ix-xandiriet ħsibna f'ħafna fazzjonijiet tas-soċjetà tagħna, provajna noqtu kemm jista' jkun firxa wiesa. Ħassejt illi llum kien ikun xieraq illi l-aħħar ġurnata niddedikawha fil-fatt għal dawk kollha illi parteċipaw b'mod attiv f'dawn l-admission process, f'dan il-proċess kollu ta' missjonijiet. Fil-ewwel qabel kollox għal-uliedkom u għalikom ukoll bħala ġenituri li għaddejtu magħna dan il-proċess, imma żgur mhux l-inqas għall-kollegi kollha illi għenuna biex naraw li dal-proċess ikun jista' jsir u jsir b'mod rigorus u trasparenti bl-aktar mod possibbli. Nirringrazzja n-notara, il-Dr. Peter Krivilina u l-oħrajn kolli ċansi nsemmi iktar tard imma nixtieq għalhekk li nofru tat-talb tagħna għal bżonnijiet ta' kull min b'xi mod ta' kontribut u parteċipa f'dan il-proċess ta' ammissjonijiet fl-iskejjel ta' Knisja sena skolastika li jmiss. Fisem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispirtu Santu. Amen. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun dak li trid int kif fis-sema qiegħda fl-art, ħobżna ta' kuljum matina llum, għafna dubietna pa' nafu minnu ħati għalina daħanix fit-tiġrib iżda l-isna mid-denija. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimli għal-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u imbirka il-frott tal-ġuf tijak Ġesu, għaddisa Marija malla tlabina mit-imbin, issa u fissjaw tal-mew taħna, amen. Glorja l-Missier, l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien bidu issa u dejjem għal-dejjem ta' dejjem, amen. Sem tal-Missier u tal-Liben u tal-Ispirtu Santu, amen. Għalhekk kemm nerġa' nfakkar ftit il-proċess kif ħajkun qed iseħħ. Illum ħatirċievu telefonata bħalissa teġa jkunu bdew l-ewwel telefonati ta' dawk li qegħdin fil-bidu tar-ranking order biex nibdew nikkjujawkom. Hemmhekk ħajjiġi spjegat lilkom x'dispożizzjonijiet ta' postijiet hemm mill-iskejjel offruti għalikom u ħad tiġu mitluba biex tagħmlu l-għażla ta' skola. Ssir l-għażla tieqa fit-telefonata taqtaw. Jerġgħu iċemplulkom it-tieni darba wara ftit minuti kollega minn tagħna oħra titlobkom biex tikkonfermaw l-istess għażla li intkom tkunu għadkom kif għamiltu u taddikom lilna fl-istudju hawnhekk. Taddikom għandna l-earpiece jiena u n-notar nisimgħu it-telefonata tagħkom u nitolbukom jien nitlobkom min-naħa tiegħi biex terġgħu tikkonfermaw dik l-istess għażla tkunu għamiltu. U ngħidha on air biex jisimgħu anke min ikun qed isegwi t-trasmissjoni. Hekk kif ngħid l-għażla tal-iskola tagħkom fejn qed taraw isem it-tifla tagħkom fuq in-nata xelluk tal-screens ħa jiġi jidher l-emblema tal-iskola li jintkom tkunu għażiltu jew inkella no school f'każ li tagħmlu no choice. Fuq in-naħa tal-lemin qed taraw li għandkom il-lista tal-iskejjel bl-emblema u bl-ammont ta' postijiet illi għad hemm disponibbli, dawk in-numri jiġu adjusted minn mument għal ieħor skont l-għażliet li jintkom tkunu qegħdin tagħmlu. Hekk kif tagħlaq skola, ġifieri l-postijiet disponibbli għal dik l-iskola jkunu ġew mimlija kollha bl-għażliet tagħkom, jitla' screen fejn naraw l-ismijiet ta' tfal kollha u jien nerġa' naqrhom ħalli nerġgħu nirrikonfermaw għas-serħan ta' moħħkom li l-għażla tkun saret kif qedtulna intkom. Nitolbukom tkunu preparati, nitolbukom li jkollkom it-telefons tagħkom qegħdin f'pożizzjoni li jirċievu t-telefonati ħalli ma jkollniex ħela ta' ħin u dewmien mingħajr neċessità. Nitolbukom tkunu anke intkom ċari fuq l-għażla tagħkom. Nifhem li kulħadd jinqabad xi kultant f'mument jew ieħor, però apprezzaw il-fatt li dan jkun ilu xhur ġej dan il-proċess, kellkom ċans taħsbu u kellkom ċans anke tesploraw il-possibiltajiet ta' skola, tifhmu l-firxa ta' għażliet li għandkom għalhekk importanti li meta nċemplulkom ma tkunux biss imħejjija bi skola waħda u ma tafux ħadd tagħmlu aktar jekk ma tkunx dik. Kunu preparati bl-għażliet kollha possibbli, inkluż l-għażla li tgħidulna isma' mela jiena no choice minn naħa tiegħi. U aħna nirrispettaw dik l-għażla wkoll. Imma importanti li nkunu ċari ħalli ngħinu lil xulxin fl-eluq ta' dan il-proċess jekk Alla jrid. Mela, se tgħaddi l-ewwel telefonata, grazzi. Mela, Sinjura Mikallef, bonġu, żagħtijak għal Kate, please. Bonġu.
Saint Angela Lija għal-Kate. Grazzi Sinjura ġata tajba. Bye, bye, thank you. Ekku, kif qed taraw mela ħdej Kate issa deret l-emblema ta' Saint Angela Lija u naqset id-disponibilità post wieħed ma' ġemplu skola. Mela, bonġu Sinjura Zara, l-għażla tiegħek Alvania u Maja please li huma tewmin. Bonġu. Saint Angela Rabat, Alvania u Maja. Grazzi ħafna Sinjura ġata tajba. Bye, thank you, good day. Bye, bye. Kif qed taraw fil-fatt u l-fatt qed naraw ukoll ir-ranking order kien qed tajjeb ukoll kompli. Yes. Bonġu, Sinjura Borx Piccinino l-għażla tiegħek għal-Kate, please. Saint Angela Zabbar għal-Kate. Grazzi Sinjura ġata tajba. Bye, thank you, bye-bye. Skużawni. U hekk ħanibqgħu għaddejjin sakemm fil-fatt neżawrixxu telefonati kollha għandna nagħmlu li mhumiex kwantità ftit iktar minn 20 għandna x'nagħmlu llum, jiġifieri mhux qed nantiċipa li ndumu aktar minn tant. Bonġu, Sinjura Aquilina, l-għażla tiegħek għall-Beatrice, please. Saint Angela Imsida għall-Beatrice. Grazzi Sinjura ġata tajba. Bye, thank you, good day, bye-bye. Tajjeb ħafna. Skużawni. Fil-50 ħin li għanna x'mannix wisq illum ftit riflessjonijiet minn naħa tiegħi naħtaf l-opportunità li jkolli ċans niltaqa' ftit magħkom hekk. Skużawni, Sinjura Abella Mizzi l-għażla tiegħek għal Macy, please. Bonġu. Saint Angela Zabbar għal Macy. Thank you very much, Sinjura ġata tajba. Bye, good day. Thank you, bye-bye. Mela. Sakemm jgħaddu telefonati u ninterrompi skont kxintu telefonati ta' biex nkun nista' nlaħħaq magħkom ma ndewwimx il-proċess ftit ħsibijiet fil-fatt. Sinjura Attart l-għażla tiegħek għal Ema, please. Saint Angela Zabbar għal Ema. Grazzi ħafna Sinjura ġata tajba. Bye, thank you, bye-bye. Mela l-irwol tagħna bħala ġenituri. X'inhu importanti li naraw li aħna nagħmlu ma' tfal tagħna matul il-proċess edukattiv tagħhom biex nassiguraw kemm jista' jkun l-aqwa suċċessi għalihom. Bonġu, Sinjura Magro, l-għażla tiegħek għal Julie Marie, please. L-għażla tiegħek għal Julie Marie jekk jogħġbok. Saint Angela Lija għal Julie Marie. Grazzi ħafna Sinjura ġata tajba. Bye, thank you, bye-bye, bye. Kemm infakkarkom ta' isimgħuna minn fuq it-telefons u mhux minn fuq id-devices fejn qed taraw ix-xandiera. Hemm ftit delay. Allora nfixklukom inkella. Bonġu, Sinjura Maċmur, l-għażla tiegħek għal Bowie, please. Saint Angela Rabat, grazzi Sinjura ġat tajba. Bye, thank you, good day. Tajjeb wisq. 3 affarijiet illi suppost għandu jagħmel kull ġenitur u għandu jagħmel kull edukatur ukoll, imma nitkellmu fuqna bħala ġenituri. Li nħobbu, li nofru ambjent safe, li nofru ambjent stimolanti. Jekk nagħmlu dawk it-3 elementi qed nassiguraw ħafna iktar possibbiltajiet illu li jedna illi jirnexxu f'ħajjithom f'kull aspett, mhux biss fl-aspett edukattiv, f'kull aspett. Li nħobbu mhux biss bit-tannie u bil-bews li importanti fil-qis tiegħu, mhux l-eżaġerazzjoni, imma anka bil-preżenza tagħna mhux biss bit-tannie u l-bews, bl-interessi li aħna nuru, illi kemm jista' jkun naraw li nkunu disponibbli minkejja l-ħafna impenji tagħna. Ejja naraw li nagħmlu dak il-mistoqsijiet pertinenti mingħajr ma neżaġeraw, ġifieri anka tfal. Hemm tant u tant sa fejn nibqgħu insaqsu tajjeb li ntuhom daqsxejn l-ispazju tagħhom u jkunu jafu li aħna disponibbli hemm għalihom biex meta jkollhom bżonn jitkellmu magħna jitkellmu magħna. Sewwena l-imħabba l-affezzjoni huwa bil-preżenza tagħna. L-imħabba li taf tkun ħanina, li taf tkun dixxiplinata li hemm bżonn. It-tnejn li huma, mhux ħanirġa' nirrepeti diskorsi ġieli qed magħkom imma importanti ħafna, it-tnejn. Tajjeb ħafna. Grazzi, grazzi mela qed jgħidu li lis-Sinjura Xerri nixxina naqbduha minn fuq il-linja tal-mobile għalhekk dieħla kollega tagħna Amelia li ħadd tkun qed tgħaddilna l-mobile u npoġġuha fuq speaker u nitkellmu. Bonġu, Sinjura Xerri, l-għażla tiegħek għal Ersilja Marie, please. Bonġu, Saint Angela Lija. Saint Angela Lija għal Ersilja Marie. Grazzi ħafna Sinjura ġuttata tajba. Grazzi, bye, good day.
Thank you very much. Good morning, Ms. De Bono. Your choice for Angela, please. Hello, good morning. Hello? All right, grazzi. Waqt il-linja ma' Signora De Bono, n-proġa bżuħta. Mela xil-ħin ħajħarab l-lum se jkolli ċans. L-imħabba, b'affezzjoni u bi prezenza, b'interess ġenwin kostanti li aħna nuru. It-tieni, is-sigurtà, sigurtà mhux biss fiżika. Good morning, Ms. De Bono, your choice for Angela, please. No choice for Angela. Thank you very much. Have a nice day. Bye-bye, thank you. Is-sigurtà mhux biss fiżika, noqogħdu attenti li m'hemmx ma xi weġġaw, ta' każgur mhux forsi. Imma naraw li kemm jista' jkun nibżgħu li anke minn aspett emottiv. Bonġu, Sinjura Paċ, l-għażla tiegħek għal Ellie, please. Saint Albert the Great għal Ellie. Grazzi ħafna, Sinjura, ġradat tajba. Bye-bye, thank you. Illi minn aspett emozjonali, psikoloġiku, it-tfal iħossuhom qegħdin f'ambjent safe. Il-ħajja nifhem li toffri ħafna sfidi, l-ebda familja me familja perfetta. Bonġu, Sinjura Ortolevo, l-għażla tiegħek għal Bell, please. Saint Angela imsida għal Bell. Grazzi ħafna, Sinjura, ġradat tajba. Bye, grazzi ħafna. Sewa, kulħadd għandu d-diffikultajiet tiegħu, minn ta' saħħa, minn ta' relazzjonijiet, minn finanzjarji, minn kull tip. Bonġu, Sinjura Sultana, l-għażla tiegħek għal Emma jekk jogħġbok. Saint Angela imsida għal Emma. Grazzi ħafna, Sinjura, ġradat tajba. Jena għodu attenti li ma nkunux aħna l-kaġun illi dejjem nġibu aktar toqol f'ħajjitna ġili tiġrilna sewwa u nippruvaw nitrasnu nieħdu ħsieb illi ma nġibux aktar awċ f'ħajjitna. Anke l-aspettattivi tagħna fil-ħajja x'għandhom ikunu mhumiex il-prijoritajiet tagħna. Imma hemm ċertu awċ illi jinqala mingħajr kontroll u aħna rridu nsaqfu wiċċna miegħu minkejja kollox. It-tfal irridu nipproteġuhom. Nipproteġuhom mhux billi naħbulhom jew hekk assolutament, imma li naraw li nofrulhom ambjent sejf anke biex jipproċessaw u jifhmu dak li jkunu qegħdin ngħixu. Bonġu, Sinjora Delikata, l-għażla tiegħek għal Lucy, please. Saint Angela Lija għal Lucy. Grazzi ħafna, Sinjura, ġradat tajba. Bye, thank you. Importanti ħafna li tfal niddialogaw magħhom bil-mod li jifhmu ma li hu tajjeb għalihom. Bonġu, Sinjura Muscat, l-għażla tiegħek għal Kate hekk jogħġbok. Saint Angela Zabbar għal Kate. Grazzi ħafna, Sinjura, ġradat tajba. Bye, thank you. Sewa wis. U jkun hemm xi affarijiet li forsi mhux neċessarjament nitlu fid-dettalji kollha ma' tfal. Ejja nippruvaw illi we filter what is necessary li jkun filtered out, mhux kollox. Bonġu, Sinjura Aquilina, l-għażla tiegħek għal Margaret, please. Saint Angela Lija għal Margaret, grazzi ħafna, Sinjura, komplementa ġradat tajba. Bye, thank you. U qed jgħiduli li b'dik l-għażla Saint Angela Lija għalqet ir-reġistrazzjonijiet tagħha llum ma naqralkom it-tfal illi ġew reġistrati. Saint Angela Lija, Kate Mikallef, Julie Marie Magro, Ersilia Marie Sherry, Lucy Delikata, Margaret Aquilina. Nawguraw minn hawnhekk il-dawn l-istudenti l-ġodda ta' Saint Angela Lija. Bonġu, Sinjura Farrugia, l-għażla tiegħek għal Nael Aquilina Farrugia, please. Yes. Saint Angela imsida. Grazzi ħafna, Sinjura, u ġradat tajba. Bye-bye, thank you. Tajjeb. Bonġu, Sinjura Camilleri, l-għażla tiegħek għal Amber, please. Saint Angela msida għal Amber. Grazzi ħafna, Sinjura, ġradat tajba. Bye-bye, thank you. Bye. Sewa mela li nħobbu, li nofru ambjent safe, l-aħħar li nofru ambjent stimolanti. Nifhem li kollha kemm aħna nagħmlu sforzi biex id-djar tagħna jkunu sbieħ u komdi. Bonġu, Sinjura Boħaġar Taljana, l-għażla tiegħek għal Kara jekk jogħġbok. Saint Angela Rabat għal Kara. Grazzi ħafna, Sinjura, u ġradat tajba. Bye, thank you. Żgur ma jonqsux anke devices teknoloġiċi llum fid-djar tagħna sewwa smart TVs u smart minn kollox u tablets u affarijiet minn daw li huma kollha dot tajbin. Bonġu, Sinjora Sajt Azzoppardi, l-għażla tiegħek għal Phoebe, please.
St. Angela imsida għal Phoebe. Grazzi ħafna Sinjura ġota tajba. Bye, thank you. Bye-bye. Illi jekk ma jkunx hemm eċċessi, eżaġerazzjoni, ġifieri ta' kemm ikun hemm użu minnhom dawn l-oddot diġitali huma tajbin ħafna anke għat-tagħlim. Bonġu, Sur Spiteri Spadaro, l-għażla tiegħek Ilaria, please. St. Angela Zabbar, grazzi ħafna u ġota tajba. Grazzi ħafna. Bye, thank you. U qed jgħidu li fil-fatt li St. Angela Zabbar b'dik l-għażla qed ukoll ir-reġistrazzjonijiet tagħha għalhekk ħanaqralkom l-ismijiet ta' dawn it-tfal: Kate Borg Piccinino, Macy Abela Mizzi, Emma Attard, Kate Muscat, Elaria Spiteri Spadaro. Dawk kienu l-istudenti li naqdu ma' St. Angela Zabbar għas-sena d-dieħla nawguraw dawn l-istudenti il-ġodda. Bonġu, Signora Xerri, l-għażla tiegħek għal Giselle, please, bonġu. Teresa Nuzzo għal Giselle, grazzi ħafna, Signora, ġada tajba, bye, good day, thank you, bye-bye. Imma importanti wkoll li l-ambjenti tagħna joffru anke stimoli oħrajn. Bonġu, Signora Kalleja, kemm l-għażla tiegħek għal Chloe, please. L-għażla tiegħek għal Chloe, please. St. Albert għal Chloe, grazzi ħafna, Signora, ġada tajba, bye, thank you, good day, bye. U kemm jista' jkun nofrulhom affarijiet li jistgħu jistimulawlhom anke sensi oħrajn, anke tactile, anke ċertu logħob, blocks u affarijiet differenti. Bonġu, Signora Xerri, l-għażla tiegħek għal Heidi, please. St. Albert the Great għal Heidi. Grazzi ħafna, Signora, ġada tajba. Bye, thank you. U mhux biss, m'hemmx għalfejn nidħol ħafna ġifieri, qed jgħidu li iva laqna wkoll St. Albert the Great għalhekk ħanaqra l-ismijiet tal-istudenti l-ġodda f'din l-iskola: Eli Paċ, Chloe Kalleja, Heidi Xerri. Nawguraw minn hawnhekk il dawn l-istudenti l-ġodda ta' St. Albert the Great u kull ma fadlinna fil-fatt huma l-aħħar żewġ telefonati. Good morning, Miss George. Your choice for Elaine. How should I pronounce her second name? It's Elaine Kemala. Kemala, yes. What's your choice, please, for your daughter? St. Angela Imsida. Thank you very much and have a nice day. Bye-bye, thank you. Għalek dawk it-tlet elementi sewa, li nħobbuhom u nruhom. Għal St. Angela Imsida ħan naqralkom l-ismijiet ta' tfal ta' St. Angela Imsida: Beatrice Aquilina, Bell Ortovela, Emma Sultana, Nil Aquilina Farrugia, Embe Camilleri, Phoebe Sajda Zoppardi, Elaine Kamela George. Nawguraw minn hawnhekk l-istudenti l-ġodda ta' St. Angela Imsida u fadal biss l-aħħar telefonata. Is-Sinjura Malija, bonġu, l-għażla tiegħek għal Ajla, please. St. Angela Rabat għal Ajra. Grazzi ħafna, Sinjura, magħkom għalaqna reġistrazzjonijiet kollha. Grazzi u auguri, grazzi. U hekk fil-fatt talaqna l-aħħar reġistrazzjoni ta' sensiela kollha u tellawna l-iskrin ta' St. Angela Rabat. Fil-fatt għandna lil Vanja, Zara, Maja, Zara, Boy, Maċmur, Kara Boħaġar, Taljana, Ajla Mallija, Ashbejn. Nawguraw minn hawnhekk dawn l-istudenti l-ġodda ta' St. Angela Rabat u anka l-istudenta ta' Teresa Nuzzo Hamrun, Giselle Xerri. Ma naħsibx li kellna aktar skejjel kemm in kunċert l-ekku tagħmilha kemm nagħlaq id-diskors ta' qabel sakemm anke se jibdew jiġu jingħaqdu magħna il-kollegi tagħna, skużani nutar ma tgħidlekx. Sakemm nagħmlu t-tislijiet, tliet elementi li nħobbu: ambjent safe, ambjent stimolanti. Nirrakkomandalkom ukoll relazzjonijiet tajbin mhux biss bejnietna manka mal-iskejjel li nkunu qed nafdaw għandhom lil uljedna. Mela qed taraw għall-aħħar darba din id-darba għal din is-sena skolastika li l-kollegi naqdu magħna għax b'din ix-xandira qegħdin intemmu il-proċess ta' reġistrazzjonijiet. Il-proċess ser ikompli matul ix-xhur li ġejjin imma mhux b'dan il-mod. Nirringrazzja ħafna lil Cynthia Kassar għall-ħidma kollha matul is-sena preparazzjoni u matul dan il-perjodu intensiv li kien dal-aħħar. Il-Annalise Tabone, il-Felicien Bogetta, taraw mit-tnejn warajja wkoll kollegi mill-Uffiċċju tal-Admissions, il-Miss Diane Merċi wkoll kollegu oħra mill-istess uffiċċju li qed tassisti mill-uffiċini tagħna, il-Miss Amelia Kalleja li ilha ħafna
fil-familja tal-iskejjel ta' Knisja li kienet qedtejna f'diversi modi illum bit-telefonati. Il-Gejtu Farrugia l-istess ilu ħafna f'din il-familja illum kien qed jassistina billi inputja l-ismijiet fid-dejta. L-notar Dr. Robert Aquilina u l-żewġ notara oħra wkoll li ġieli assistewna meta Dr. Aquilina ma setax ikun magħna. Nirringrazzja ħafna l-Fader Mark Ellu li llum kien magħna biex jassisti fit-telefonati, ġieli kellna l-Fader David u nirringrazzja kull minn b'xi mod ġieli b'modi differenti. Lill-kollegi tagħna l-uffiċjali fil-Kwiet tal-Arċisqof tal-assistenza teknika, links, websites u dak li għajnuna kollha li kellna bżonn, il-kollegi tagħna uffiċjali fis-Segretarja Edukazzjoni Stnerija għall-ħidma kollha li tkun qed issir biex jassistu lill-iskejjel tal-Knisja u għalhekk nirringrazzja l-kapijiet u lill-istaff kollu fl-iskejjel tal-Knisja għall-ħidma kontinwa tkun qed issir b'servizz għal uliedkom. Nirringrazzja lil We Media tas-servizzi li offrewna matul dan il-perjodu ta' xandiriet. Nirringrazzja l-aħħar iżda żgur mhux l-inqas lilkom il-ġenituri li qed tafdaw lil uliedkom fiħdan il-familja ta' iskejjel ta' Knisja li issa intom parti minnha. Grazzi ħafna, nawguralkom kumlu tal-ġurnata u ta' tmiem il-ġimgħa it-tajba. Tislijiet.